Qatt ma kien hemm gvern fl-istorja bħal gvern laburista li wettaq percentaġġ sostanzjali tal-wiedi fil-manifest elettorali. Għal dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi fl-intervent tiegħu f'attività politika fil-Mellieħa. Mizzi tkellem rigward is-settur li mexxiju, fejn qal li sa proġetti mwieda minn gvern nazzjonalista iżda ma kellux il-fondi u laqas il-preparamenti biex iwettaqhom. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u Tibdil fil-Klima Leo Brinkat qal li dan il-gvern tal il-poplu Malti għawġi sigurtà, stabilità u serħan il-moħħ u semma kif l-Oppożizzjoni qed taħli li ħin tagħha f'enerġija negattiva li mhux qed wassalna mkien. Intant Brinkat ħeġġeġ lill-pubbliku biex nhar l-24 ta' Mejju joħroġ jivvota għaliex din l-elezzjoni tur id-direzzjoni li pajjiżna qiegħed jimxi fiha u permezz ta' din l-elezzjoni se nkunu qed infasslu l-ġejjieni tal-Ewropa. F'din l-attività politika intervjena wkoll il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista Marlene Mizzi u Peter Cordina. Marlene Mizzi fisret kif dan il-gvern wera kemm iċ-ċentru tal-ħsieb tiegħu huwa ċ-ċittadin u fakret kemm dan il-gvern għamel ġid lill-pajjiżna f'sena u xarejn biss. Min-naħa tiegħu Peter Cordina qal li kienu bosta l-persuni li ġejjin mill-kamp tal-korpi dixxiplinati li faħru l-inizjattiva li ħall-gvern biex dawn il-korpi jingħatalhom id-dritt li jissieħbu f'unjien tal-għażla tagħhom.